Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Bisem tal-Missir, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jiena, Monsignor Etni Kassar mill-parroċċja ta' Siġġiewi, ġejt ordinat saċerdot fl-1974 fil-50 sena anniversarju ta' Monsignor Mikil Gonzi bħala isqof. L-ewwel 9 snin tal-ħidma tiegħi kienu mal-Moviment Azzjoni Soċjali, il-fostom kelli gruppi tal-ħaddiema, żvilupp soċjali, u anke tal-in tmexxija soċjali. Mbagħad kelli wkoll mas-segretarjat tal-kleru u parroċċi, dekanati għaw fil-Kurja, l-Uffiċċju Missjonarju. Dan iż-żmien jiena kont ukoll assistent hemmhekk fil-Knisja tar-Riżurrezzjoni magħrufa bħala tal-Erwieq Ħartarxin, Nanima u Nqaddis. Wara jiena ġiet imsejjaħ biex nkun kappellan fil-parroċċja ta' San Bartolmew il-Gargur, għamilt 7 snin u nofs, wara kappellan fil-parroċċja ta' Kristu Re Raħal Ġdid, 7 snin oħra, u mbagħad mort fil-parroċċja ta' Ħażabbar ta' Madonna tal-Grazzja għamilt 5 snin. Wara dan 5 snin jiena ġejt assenjat għall parroċċja ta' Sant Elena Bikirkara fejn għamilt 12 sena u wara kont arċipriet fil-Katedral tal-Imdina għal 7 snin. Għamilt ukoll bħala direttur fid-Dar tal-Kleru 8 snin u issa qiegħed bħala rettur fil-Santwarju tal-Qalb ta' Ġesu ġewwa Ħażebuġ. Għalhekk biex nagħdu bidu llum nagħmlu tifkira wkoll ta' San Ġwan tas-Salib. San Ġwan tas-Salib huwa msejjaħ tas-Salib għax irid ikun tas-Salib għax irid is-Salib ikun il-mera tal-ħajja tiegħu. U għad kien Patri Karmelitan u Santa Teresa tafila ħiġġitu biex jirriforma l-ordni tiegħu. U bata ħafna u anke wkoll bil-poeżiji tiegħu u l-kilba tiegħu il-lejl tad-dlam u anke wkoll il-mixja tal-ruħ jurina l-opri spiritwali tiegħu li jgħinuna matul il-ħajja. Għalhekk biex tagħtu bidu għall-Qudiesa aħna nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dbirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-Anġi u l-Qadisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jafna dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tajtna lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' mħabba kbira għas-Salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li naraw wiċċ in wiċċ fi glorja tiegħek ta' dejjem.
bibnek Ġesu Kristu sikna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Jiena l-mulej, m'hemmx ieħor ħliefi, jien sawwart id-dawl u ħlaqt id-dlam, jien nagħmel ir-risq u noħloq id-deni, jiena l-mulej li nagħmel dan kollu. Qatrus mewwit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja, tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni u tinbet magħha l-ġustizzja. Jiena l-mulej, jien ħlaqta, għax dan jgħid il-mulej li ħalaq ismewwiet u li hu tassew Alla li sawwar l-art, għamilha u wettaqa. Ma ħalaqix għall-baħħ, sawwara biex jagħmlu fiha. Jiena hu il-mulej u ma hemm ħadd ħliefi, mhux jien il-mulej u ma hemm ebda Alla ħliefi, Alla ġust u Salvatur, ma hemm ħadd tajri. Duru lejja mill-ġdid truf kollha tal-art u intom tkunu salvi għax jiena hu Alla u ma hemm ħadd ħliefi. Bija nnifsi ħlift minn fommi ħarġet il-ġustizzja u l-kelma ma terġax lura għax qudiemi tiltewa kull irkoppa bija jaħlef kull ilsien. Għalija għad jgħidu fil-mulej waħdu hemm il-ħaq u l-qawwa għandu għad jiġi. Kollhom mistħija daw kollha li nkurlaw għalih fil-mulej issib il-ġustizzja u jitfaħħar in-nisel kollu ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj il-Alla. Qatrus mewwit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Flimkien? Qatrus mewwit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej jislim x'għandar. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Flimkien, Qatrus mewwit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u sliem jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Flimkien, Qatrus mewwit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u sliem fuq il-passi tiegħu. Flimkien, Qatrus mewwit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba, hawn hu Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa. Il-mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni sejjaħ tnejn mid-dixxipli tiegħu u bagħthom għand il-mulej biex jistaqsuh. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Kif dawk it-tnejn waslu ħdejh qalulu, Ġwanni l-Battista bagħatna għandek biex nistaqsuk. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Dak il-ħin stess Ġesu fejjaq ħafna nies mill-mart bid-batijiet u mill-ispirtu żina u mill-bosta omja u oġbu jagħtihom id-dawl. Imbagħad wieġeb qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li rajtu u smajtu. Kif l-omja qegħdin jerġgħu jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi fiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, u kif il-bxara tajba qiegħda tixxanda lill-fqar. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija.
Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Giovanni il-Battista was probably kellu ħsieb differenti dwar il-miġja ta' Ġesu. U qabel kien kellem fuq dwar Ġesu u qal il-mannara edha lesta mal-mazzok u jekk dal-waqt għad tinqata dak il-siġra li ma tagħmilx frott tajjeb għad tintrema. Umbat, allura meta kien qiegħed fil-ħabs u sema dak li Ġesu kien ħanin u kien kien iħobb u twajjeb biex jgħidek u għatħawat u għal frini għal-imnara li tfuni biex jina ġej għaxdan jfisser li Kristu kelli kun strett li neħi l-ħazen. Ġesu ma jirrispondiħx direttament, iżda permezz ta' profeta Iżajija li kellu ħabbar kif kellu jkun il-Messija, Ġesu wieġbu. Dan huma l-10 wkoll sinjali nsibu fil-Vanġelista San Mattew li juri u xekli il-tfal, il-żar, il-romol, il-dajfin, dawk li huma morda, dawk li huma lebrużi, anke li tixxandra l-Vanġelu, huma dawn l-affarijiet li juri Ġesu il-Ministeru tiegħu li Alla huwa preżenti fl-istorja li huwa il-ħanin twajjeb. U dan il-Ministeru issa qed jitkompla permezz tal-Knisja bid-difetti tagħha kollha, però huwa dak li il-Ministeru qed ikompli. Jalla aħna dak li nsibu smajna fil-Vanġelu ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Għalhekk issa nresqu t-talbit tagħna li permezz ta' San Ġwan tas-Salib aħna nfaħru l-Alla llum għaliex oġbu jatina li San Ġwan tas-Salib biex jurina it-triq li twassal għal għaqda dejjem aktar sħiħa ma' Alla. Tħalli qatt mulej il-Knisja tiegħek nieqsa minn qlub ġenerużi lesti jħallu id-dinja u kull ma għandhom biex jgħixu ħajja ta' kontemplazzjoni u ta' talb għal glorja tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għati li daw kollha li konsagraw lek ħajjithom biex jgħixu fi skit u l-ġabra ħalli bħal San Ġwan tas-Salib jisimgħu l-kelma tiegħek f'qalbhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Biddel il-ġranet kollhom dija tal-jiri mudlama ta' dawk li jinsabu mġarbin bil-hemm u n-nikel kbir minħabba id-nubiet tal-bnedmin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nissel fina l-koll fi qlubna il-fidi soda kollha entużjażmu li bla jeda timbuttana għall-imħabba vera ta' Alla u taħutna l-bnedmin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox għanqalna bl-eżempji sbieħ ta' San Ġwan tas-Salib biex bħalu nħobbu l-skiet u l-ġabra u li nkunu bħalu nies tas-sema u ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex il-ħajja tagħna tkun taqbel ma' dak li jitlob minna il-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħr il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan tas-Salib, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha intennulek inu ta' tifħir u ngħidu flimkien Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, int l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem tas-Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaq il-ħobs u ratt il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċ, reġa' ratt il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nitolbrodulek ħajr għax oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ngħidu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph Etienu u mal-isfijiet u l-Ministri tiegħek kollha u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba it-talb u x-xewqat ta' dil-familja li inti rid tiġroġbok tlaqgħod magħhom. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sek tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wasal il-mument fejn aħna l-koll nuru il-fiduċja u t-tama tagħna f'Alla l-Missier tagħna li huwa mimli ħnina u mħabba għalina. Ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema egda fl-art.
خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال نغفر للمنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذا اهلسنا من الدني اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني أعطينا في تيبة والهناتياك الباعي في زميننا باش نكونوا هيلسة دي من ذنوب ومحارسة من كل انكويت احنا نستنى ونتاماو لينا والميجيا تا السالفاتور تاعنا جيسو كريستو Għaxtek jassaltna l-qawa u l-glorja għal dejjem. Aħna l-koll nitolbu għal-paċi fil-familji tagħna u anke f'soċjetà tagħna, u speċjali fejn hemm il-gwerer u ġlied. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Irrid tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejnin dawk li ma mistidna għall-ikla tal-mulej. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu
U Alla inti f'San Ġwan tas-Salib u rejtna b'mod tal-aġeb xi tfisser għalina il-misteru tas-salib ta' ibnek. Fit-tjieba tiegħek għatina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ċċelebrajna inkunu fidil fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-anaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħles għena u jaqaf magħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna li rwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Il-misteri tal-glorja. Meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn-l-wiet. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier l-Eben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urinti li jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twiret għalina rrit ikun dibdejna bħalna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kolla, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tieni mister minn tal-glorja. Mela Sina Ġesu Kristu tela is-sema. Missirna li inti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun titint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la d-daħalniex fit-tġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier l-Eben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urinti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twiret għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju minn tal-glorja. Meta l-Sina Ġesu Kristu jibgħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la d-daħalniex fit-tġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mill-mija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u rinti jomna, għalik isma tarbtana, Ġesu ritwiet għalina ritikubni dem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrina d-dubitna, eħlisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-wieħ kollha, feċa minn dawk l-aktar li għandhom żomm taħnina tiegħek. Fir-raba misterju minn tal-glorja. Meta sidna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Issirna li jinti fis-smewit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikunu titin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrin l-adnubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Issim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina rinti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu li twiet għalina rrit ikun ibnek li bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrina d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna li rwieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fil-ħames misterju minn tal-glorja. Meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatik ikun tritint kif is-sema egda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Gloria al Missier l-Eben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu istaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina. Islim għalik Sultana, om ta' ħniena ħajja ħlewa ta' matana. Islim għalik li knajtu għal xaħna trufnati l-tefa li li nitnedu aħna nibqu norfqu dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avokata tagħna. Dawar lejna dawk lajnejn tiegħek ta' ħniena. Urina wara dan it-trufnament Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġi Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun tritint kif is-sema egda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitembin istaw fis-sira tal-mewtana. Amen. Gloria al Missier l-Eben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu istaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddelilhom. Jistjow huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Leben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapalina. Imqazza Om Alla. Itlapalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlapalina. Om ta' Kristu. Itlapalina. Om il-Knisja. Itlapalina. Om ta' ħniena. Itlapalina. Om ta' grazzja t'Alla.
اطلب علينا u xebba, اطلب علينا u tama, اطلب علينا li żjed safja, اطلب علينا li żjed nadifa, اطلب علينا bla teba, اطلب علينا li tisħoq l-imħabba, اطلب علينا tal-aġib, اطلب علينا tal-pariri tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tisħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tisħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem maħarbuta malla, اطلب علينا mera tal-dusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħtana, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara tal-kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tjieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri tal-Lavorju, اطلب علينا dar tad-deb, اطلب علينا arka ta' rabta ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraġ tal-immigranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddissin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana imtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rużarju Mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, اغفر لنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. حنا لينا Itlob għalina d-disa u malla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolb. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġru. San Mikiel Arkanġru, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irranżnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa l-talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe. Sima lik ħaris tal-feddej u l-arus tal-Verġi Marija. Lilek Alla fdalek li libnu. Fik Marija i edet il-fiduċja tagħha. Bijek Kristu trawem bħala raġa adult. Qaddis Giuseppi, kum jissir għalina l-koll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u l-ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. Talba tanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا Sant Rocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا San Juan tas Salib, اطلب علينا intom l-qaddisin protetturi tagħna, اطلبوا لله علينا.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġib ħalejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek e inħossu fina bla jeda dak repetilna l-fidwa tiegħek li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Ommalla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-logro l-justaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġu Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.